Aktar suċċessi għall-industrija tal-films Maltija wara li ftit tal-jemilu deru rapporti fil-medja internazzjonali li l-koppja ċelebri Angelina Jolie u Brad Pitt mistennija jaħdmu film ġdid fil-bajja pittoreska ta' mġar ix-Xini, il-Gżejjer Maltin għal darb'oħra se jkunu qed joffru l-isfond għal film Taljan bl-isem ta' Andron. Dan tħabbar waqt żjara lil Ministru Manuel Mallija u l-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech qed jagħmlu f'Ċineċità bilan li jkomplu jsaħħu l-industrija tal-films f'pajjiżna. Il-film Taljan li għandu jibda jinħadem fil-21 ta' Lulju mistenni jkompli jippromuovi l-potenzjal tal-Gżejjer Maltin f'din l-industrija tant importanti għal pajjiżna. Dan fil-waqt li jikkontribwixxi għat tkabbir ekonomiku Malti. Kif qed nattiraw film wara l-ieħor huwa ċar li l-Gvern irnexxielu jagħmel l-Industrija tal-Films ħafna iktar kompetittiva qed jirnexxielna noħolqu ħafna xogħol għan-nies fl-industrija tagħna u nattiraw miljuni kbar fl-ekonomija in ġenerali. Waqt iż-żjara f'Ċineċità d-delegazzjoni Maltija ltaqat ma' uffiċjali għolja fejn saru diskussjonijiet dwar il-possibilità li pajjiżna jkollu soundstage ma'mmar bl-aqwa teknoloġija. Il-Ministru Mallija saħaq li investiment bħal dan jista' verament jagħti spinta l qudiem lill-industrija tal-films u għalhekk il-Gvern qed jaħdem kontinwament biex l-idea ta' soundstage f'Malta ssir realtà. Il-Ministru Manuel Mallija mistieden għall-attività f'Ċineċità li għaliha ser jattendi wkoll il-Prim Ministru Taljan Renzi.